din id-darma tifrex tulan ħajjadmin min ġognisja warba sikta jiddu il-leħen il-osnin barka minnikta broda kbira li min jersa issa malu din il-ġrajja ta' żminilu tisma' n-nies dejjem tifgħalu iqafem hawnhekk illi tidħol min qalbu l-bogħod li mħabba ġrajja bjebla hawnhekk niżlet maħdes Alla b'demm it-tabba kien żmien ilu illi welt ġwani ħadmu l-gżejjer Maltin staqsi għalihom x'bejbit Malta minġbu bidhom Mesroqin Pawla xi sbuħija saħret wiċċek u mhix jiedek kont il-għaxqa minn ta' niesek kemm malajr il-mewt ħadd fidek bewwit wieben l-aħħar bidjan semmulhom tal-ġnus Miriam ħeffu l-medda ta' rijlejhom lejn id-dwejra nies Maltija hawnhekk waħdek x'qed tistenna tal-Provenza bejn imħit x'resqek dawn fil-ħimda d-dalma x'sta tistollok kbir Afrit u int Pawl għalam minn darek mort bijed mill-kien u l-barka għax tidriex tħares lura għal kull ħoss ta' werqa mfarka inti taf ja nies ja warba żewġ tiqlub kienu marqin rajthom ħeffa qed jitbewsu rajthom b'demmhom marqin ja missier il-fatt temmejtu maħdes Alla tebadem sfaw magħluqa fil-Knisja għajt jien waħdi nitbjem hekk jgħid il-leħen kwibi ilu snin ma